15 il-pittura tas-seklu 17 tal-artist Malti Stefano Erardi li juru lill-Apostli ġew trasferiti lura fidejn Heritage Malta u l-maġġoranza tagħhom issa se jiffurmaw parti minn wirja permanenti fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu. Matul l-2024 dawn il-pitturi ġew restawrati minn grupp ta' konservaturi flimkien ma' grupp ta' xjentisti sabiex issa ġew preservati u trattati b'reqqa kbira. Is-serje ta' Apostolato li tikkonsisti minn att ta' pitturi magħmula minn Stefano Erardi u l-bottega tiegħu bejn is-snin 1670 u 1680 juru busti realistiċi tal-Apostli. Barra minn hekk l-istil ta' Erardi li kien influenzat minn Mattia Preti jidher ċar f'dawn ix-xogħlijiet. Il-proċess ta' konservazzjoni konferma l-awtentiċità ta' dawn ix-xogħlijiet minkejja li d-dokumentazzjoni tal-arkivi hija limitata. Issa dawn il-pitturi tpoġġew fil-Palazz tal-Inkwiżitur sabiex ikunu jistgħu jiġu apprezzati mill-pubbliku.